Intervistat fuq Net Television il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li gvern ġdid nazzjonalista se jagħti lin-nies dak li ħaqhom għax qal li l-Partit Nazzjonalista jemmen fil-meritokrazija. Qal li taħt gvern nazzjonalista ħadd mu sejħu post ħaddieħor jekk ma jkollux il-kompetenza għal dan. Dr. Grech qal li l-istudju x-xogħol irid jibqa' jkollhom valur u mhux persuna li għax tkun qrib tal-Ministru tieħu 70,000 euro. Dr. Grech qal li n-nies hemm bżonn tipprotesta biex tibgħat messaġġ lill-Prim Ministru li ma jistax jibqa' jagħmel li jrid. Għalli hemm bżonn li ssir pressjoni fuq il-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri biex jirriżenjaw. Għalli n-nies iridu jipprotestaw għax ma jistax ikun li jkun hawn nies fil-gvern li jgħidu li l-istudju mhux importanti. Għalli it-tfal u l-istudenti kollha li stinkaw, studjaw, ħadmu ma jistgħux jintremaw b'min jgħidilhom li l-istudju mhux importanti u għandhom jieħdu dak li ħaqhom. Għalli l-Maltin huma arrabjati għax il-mara tal-Ministru tħallset 70,000 euro u għax ir-riga applikata għalihom ma tintużax għan-nies fil-gvern li skontu jaħsbu li jistgħu jagħmlu li jridu. Dr. Grech qal li l-gvern tilef kull diċenza għax il-Prim Ministru qal ju dajjef wisq biex jieħu l-passi meħtieġa u għax qal li ma tgħallem xejn u injora r-rabja tal-poplu wara l-mewt ta' Jean Paul Sofija. Il-Kap Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-konferenza tal-Gaming Sigma li reġgħet ittellat f'pajjiżna u qal li hemm bżonn li nżommuha f'Malta imma bi pjanar xieraq. Qal li minħabba l-inkompetenza tal-gvern il-pajjiż għadda minn traffiku qawwi ħafna minħabba din il-konferenza. Dr. Grech kompla jgħid li jidher li s-sena d-dieħla waħda mill-konferenzi tas-Sigma se tmur Milan u qal li dan ifisser li l-pajjiż qed jitlef iċ-ċans tiktar investiment. Qal li l-gvern m'għandux is-soluzzjonijiet għal problemi li ħoloqu stess. Dr. Grech qal li fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista ħaddu sehem żgħażagħ li taw kontribut u qal li dan jawgura tajjeb għall partit li jrid ikompli jiġġedded. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jaġġorna l-politika tiegħu u sostna li jidher li l-poplu Malti qed jersaq iżjed lejn il-Partit Nazzjonalista. Qal li din il-bidla trid isseħħ flimkien biex il-poplu Malti jkollu Malta verament ġusta li temmen li jkollok il-premju għax tkun pruvajt u stinkajt u bekk il-pajjiż ikollu futur aħjar.